naf kien tiġrilkom. Eżempju, konna norqdu għand il-mara dak tfajla dak iż-żmien. U ħana nkunu diħlin u jkunu diġà qamu jagħmlu l-faċendi. Ija. Allura jkun vera mument ta' mistija. Għana Kellna tgħix magħna. Tipont ta' dak libes pulit, ta' dak libes pulit. Tal-lejl ta' Jgħod jitħol bit-takkuna riħat ta' bil-fletek. sigaretti u għal-kaħol ta' fgejn. Jibsa kollox gold. U għamet bil-fliskatur fideja diġa. Aħna kellna nanna tgħix magħna u nannu kien jistennini diħla minn xi parti bil-kelba fidu. U eżatt kif jara diħla jgħid ma nażomm il-kelba ħammur il-qudies. Maġrani wara lejl irrid noqgħod. Jien kont nilbes. Għax kienet toqgħod tinbaħu tqajjem il-kelb tagħna, għal kien chaos. Jiena meta kont hekk noħroġ kont nilbes naqra vulgari. Dek naqtak jena. Le, m'għandix figer, ma kieku nilbsu, fimt? Kont nilbes daw il-xorzijiet. Kienu jisu jkunu ċintorin, tiftakru? Kont ixjom mill-belt minn dak il-ħanut tal-kantoniera fi triq. Ġifiri, jisom ċintori. Ġifiri, tant kienu jkunu żgħar. Sant kienu jkunu ostra. Ikun jisu ċinturin. U darba kellu wieħed gold, kellu katina hekk. Kemm jattilek il-violin? Kelli top gold, zarbun gold, u kont ħrixt insomma. Kamalla. Talabba ħarġet. Kamalla mawx. Dak iż-żmien kien moda, għamel. Kienu moda bilet tal-frilli ċilesti aħmar roll. U kont jiena noqgħod appartament kbir fejn jgħixu ħafna familji, il-belt. U jgħodu 50 familja sala, allura dejjem bil-forsi tittiżel ta' xi ħadd, tkun. U darba diħla msomma bit-takkuna fidi hekk jien filgħodu qed ngħid mawħat. U nara l-wieħed kien joħroġ bil-kelb fil-ħodu dirjanu għaleh fillu. Naħseb miet, ma nafx. Sorry. Jek leħ fillu xorta. Da minn tiegħi di. Isma' u jekk ralilek hekk kellu Urani, u kien għalli bonġu għatlu. Dirjan tajċ il-misteri biex jintħalsa. U rejt għalli. Kien kompla miegħek. Kien kompla. Ma tarax ma lejlux dak Kien raġel Kien pappagalli xifni.